l-akkuża kienet li kienu ġejjin minn affarijiet minn xi ser, imma kienet xi rawn xi ħaver mill-jiem. Il-liġi ta' friżar tmur iktar minn hekk, jiġi friżat kollox. Jiġi friżat kollox. Il-liġi tal-friżar nifhimha għalfejn hi magħmula u hija liġi tajba, imma kienet immirata immirata l-iktar lejn xi ħadd li qed jagħmel li qed illiċitu. Kontinwi. Meta jkollok xi ħadd akkużat b'xi ħaġa one-off u tifriżalu l-assi kollha u l-flus kollha u whatever li qala matul ħajtu fil-opinjoni tiegħi hija dragonali, fimt hija far-fetched, fimt. Domt l-qorti kienet sabitni mhux ħati u sar appell ukoll mill-Avukat Ġenerali u reġġajt instabt. Mhux ħati mill-qorti superjuri. Xi seba' snin. Jiena nemmen li hija kontra drittijiet fundamentali tal-bniedem għax inti qed tgħidlu, isma' ġmien, sakemm inti qed tiġi qiegħed taħt akkuża, min tistax tuża l-kapaċitajiet tiegħek biex taqla flus kemm trid. Hija redikola. Barra minn hekk, tinsiex għandek il-banek. Banek ma jħadmux miegħek. Il-konsegwenzi ma jispiċċawx hemm ta'. Le, l-iktar ma l-iktar li effettwatni pereżempju jiena fil-kassija kienet il-pubbliċità li ġiet mogħtija lili fosthom Times of Malta li kienet tieħu gost naħseb kont sirt popolarissimu bħala nkun b'ħafna headlines, pereżempju il-pubbliċità kien hemm ħin effettwat ħafna tfal li kienu għadhom vera żgħar ħallit effett qawwi u tip ta' soċjetà li kienu jagħmluha magħhom ħafna ħafna fim. Jiena intertajt bħala bniedem b'saħħti ħafna bħala internament, fimt, u psikoloġikament. Barra minn hekk bil-kliem kulħadd jgħid li jritu iktar faċli, kelli ċerta saħħa madwari, kelli l-familja b'saħħitha, il-mara tiegħi b'saħħitha li ma kellix friżar tal-assi. Biss għandek ħan nitkellmu għas-saċ fuq il-liġi. Għaw ħafna nis li tkissru biha. Jiġri, il-liġi per se kella bżonn tiġi indirizzata li fil-fatt jiena mill-ftit li naf, ċerti affarijiet li vera kienu li kellhom bżonn jiġu indirizzati ġew indirizzati.